Fl-aħħar 24 siegħa il-pulizija arrestat 3 persuni li kienu involuti ma' każijiet ta' serqiet, wieħed f'Għawdex u numru ta' serqiet f'Malta. L-ewwel każ jitratta serqa li seħħet il-ħamis għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija fi vjal it-8 ta' Settembru fix-Xara. Dan wara li allegatament persuna barma tan-nar daħlet f'ħanut tal-merċa biex tisraq. Mill-ewwel investigazzjonijiet mill-pulizija ir-riżulta li ħallil wasal fuq il-post b'karozza aktarx ma' kompliċi. Daħal fil-ħanut ipponta l-arma fid-direzzjoni tal-kaxxiera, ħataf il-cash tal-cash register u ħarab b'ammont ta' flus kontanti bl-istess vettura. Waqt li kienet għaddejja tfittxija għaż-żewġ suspettati, il-pulizija ġiet informata li wieħed minnhom Taljan ta' 47 sena li jgħix San Pawl il-Baħar kien fil-port tal-Imġar biex jirkeb il-vapur lejn Malta u ġie arrestat fuq il-post. Sa dan it-tant il-ġimgħa wara f'sinar il-pulizija arrestat Malti ta' 49 sena li jgħix Bormla minn appartament fix-Xara stess. Il-vettura li ntużat fir-rejat ukoll instabet abbandonata fl-istess lokalità. Jirriżulta li din il-karozza kienet irrappurtata misruqa. Dwar il-każ ġiet informata l-Maġistrat Simon Grek li ħatret inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Fortunatament ħadd ma weġġa f'din is-serqa. Sa dan it-tant f'każ ieħor raġel ta' 38 sena mill-Ġorġa ġie arrestat brabta ma' numru ta' serqiet minn residenzi privati. Wara investigazzjonijiet intensivi tal-pulizija hija nnexxiela tidentifika l-persuna li allegatament kienet involuta f'mill-inqas 10 każijiet. Ir-riżulta li s-suspettat wettaq mill-inqas 6 serqiet f'Taslima, Taxbiex u l-Imsida, kif ukoll 4 attentati ta' serq ukoll f'Taslima, il-Gżira u Birkirkara. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.